Wara 8 ijiem riesaq lejn tmiemu l-ġuri b'rabta mal-qtil ta' Sion Grek. Bil-ġurati se jkunu qed jiddeċiedu l-futur tal-Limbjan Ħabex Ismael ta' 52 sena u Tunezin Mawxi Fajxal ta' 55 sena li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Grek li seħħ fil-Marsa 18 sena ilu. Mixida l-instemaw tul dan il-ġuri diġà rriżulta li Grek għelet xejn anqas minn 17 daqqa ta' sikkina. Bil-katavru tagħha jinstab fit-13 ta' April tal-2005 falqa fil-Marsa madwar ġimgħa wara li inqatlet. Il-prosekuzzjoni insistiet li l-fatti xjentifiċi li ħarġu f'dan il-każ jaqblu ma' dak li qalet Jacqueline Rapinette, ix-xhud prinċipali f'dan il-ġuri. Min-naħa tiegħu l-espert Mario Scerri qal li l-feriti li nstabu fuq il-katavru ta' Sion Grek kienu frontali u dan isaħħaħ l-argument ta' Rapinette meta hija tat id-depożizzjoni tagħha. Il-banda l-oħra l-prosekuzzjoni rrimarkat li l-investigaturi ħadmu l-każ b'serjetà u li meta saru jafu b'Rapinette il-pulizija investigaw b'reqqa u ikkonfermaw il-fatti kollha u kien għalhekk li l-investigazzjoni b'rabta ma' dan il-każ damet 18 sena. L-uffiċjal prosekutur mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Ent Nivella li flimkien mal-Avukat Abigail Caruana qed imexxi l-każ qal li d-diviża tlieta filgħaxija għamlet bosta allegazzjonijiet fosthom li sar xi frejma jew li l-akkużati ma kinux huma. Min-naħa tagħhom l-avukati tad-diviża ma tellgħu lil ħadd jixhed dwar dan. Min-naħa tiegħu l-Avukat Difensur Edward Gatt insista illi meta jkollok każ imbażwar kif kien dan wieħed ma jistax jagħmel sens minnu. L-avukat Gatt iddeskriva bħala farsa l-fatt li l-pulizija biżball erdu littra anonima li fiha kien hemm l-informazzjoni dwar Rapinette. Qal li mix-xhieda ta' Rapinette m'hemm xejn korroborat u ma jagħmilx sens li l-ġurati jitfawla salva uomu. Ent Nivella min-naħa l-oħra qal li d-diviża qed tipprova tqajjem dubju billi semmi xi partita tal-futbol li kien hemm dakinhar. U affakkar ukoll il-ġurati li l-vittma dakinhar għaddiet minn passjoni li ma bħala u kienet konxja ta' dak li kien qed iseħħ. Filwaqt li l-avukat Vella wissa lil ġurati sabiex ma jfittxux iċ-ċertezza għaliex iċ-ċertezza hija biss tad-divin huwa saħaq li l-ġuri hawnhekk mhuwiex isir dwar ix-xogħol tal-pulizija iżda huwa dwar ir-reat li allegatament wettqu iż-żewġ akkużati. Intant wara spjegazzjoni twila ħafna għaliex l-akkużati għandhom jinstabu ħatja, l-uffiċjal prosekutur min-naħa tal-Avukat Ġenerali talab lill-ġurati sabiex ma jsibux lil barranin ħatja f'dak li rigwardja t-tieni u t-tielet kap ta' akkuża. Dik li użaw sikkina fl-omiċidju u li użawha mingħajr permess. L-avukat Vella qal il-ġurati li kien sar żball min-naħa tal-prosekuzzjoni li xlit lill-imputati b'liġijiet li dak iż-żmien ma kinux għadhom daħlu fis-seħħ. L-avukati Edward Gatt u Ismael Bsajla qed jidhru għal Ħabex filwaqt li l-avukat Simon Mikallef ta' Fraġ qed jidher għal Mawxi. L-avukat Roberto Montaldo qed jidher bħala parti ċivile għal familja Grek.